L-Imħabba l-Kapriċċ. Leħnek bejn l-irkiekel, fil-waqa regolari ta' mnifsejk, fil-bot, fl-adrenalina, fl-arġier bit-traċċi mrekna ġewwa fija. Nistenna fit-tweġibiet mhux imwieġba, fiċ-ċinga stirata, fiċ-ċediment kburi perper fuq sensazzjoni skura, fil-kxif bil-mod wara n-nifs, fil-ġilda għall-ewwel darba is-sentenza sospiża, iċ-ċinta dejjem imħaxkna mal-ħasda, sakemm fl-aħħar tinqata'. U taħt tal-ferħ il-ħeffa tal-irkiekel mexjin f'daqqa qishom stejjer jiżolqu imdalma. Għajnejk is-sliem jaqtaw dexa f'qaddi, impressjoni żiġġ ġol ġnub u xewka irregolari, fil-kurvaturi ta' ħarstek imqalba, fin-nokli ħfief bħal żbrixx, fil-muskoli f'derajnek inklinati, f'kurkett. Nistennew it-tlissin il-fraġli, il-qrib tant, il-kważi jinstema' riġlejna stqarrija mas-siċċa. Għax l-imħabba l-viċin, il-minkeb kemm, il-ġilda taħt tabtek stirata. L-imħabba l-biża l-mistija, il-kapriċċ. L-imħabba n-ninħabbu l-insaqsu, n-ninalqu, l-imħabba n-ninfixlu, l-rridu. L-imħabba l-mix il-mix, il-kważi. L-imħabba n-ninelbu, l-izbrix, l-istazi.